L-Awtorità Transport Malta introduċiet ir-regolamenti l-ġodda brabta mal-vetturi rreġistrati bil-Y-plates li joffru servizz ta' ġar ta' passiġġieri b'vetturi żgħar u kirri ta' vetturi. Fi stqarrija l-Awtorità nnotat li l-għan ta' regolamenti eżistenti jipprovdu aktar ċarezza u gwida lill-operaturi iżda wkoll lill-pubbliku. Dan filwaqt li jikkumplementaw l-isforzi għal regolamentazzjoni tas-settur fosthom li x-xufiera f'dan il-qasam irid ikollhom liċenzja tas-sewqan ta' Malta jew tal-Unjoni Ewropea. Ġiet ċarat li dawn il-vetturi għandhom jiġu ggaraxxjati fi kwalunkwe post li mhuwiex fi triq. Dan billi l-applikant għandu l-obbligu li jissottometti rapport minn perit li jikkonferma l-indirizzi u l-pjanti tas-sit u jispeċifika n-numru totali ta' vetturi li jkun jesa l-istess garaxx. Dawk l-operaturi li għandhom 5 vetturi jew aktar iridu jipprovdu l-permess ta' żvilupp relattiv li japprova l-użu tal-faċilità fost l-oħrajn. Dan flimkien ma' dikjarazzjoni ta' perit biex l-applikant jikseb il-liċenzja ta' operator. Id-dikjarazzjoni tal-perit flimkien ma' sitemap għandhom ikunu firmati u timbrati mill-perit għal kull operatur. F'każ li l-operatur iżid vettura fil-flotta tiegħu, għandu jkun ċert li jkollu spazju biżżejjed għaliha, jekk le dan għandu japplika għal żieda fil-post tal-garaxxjar biex jakkomoda l-vetturi jew vetturi li jkunu żdiedu. Filwaqt li regolamenti daħlu fis-seħħ mill-ħamis, dawk li diġà għandhom liċenzja ta' operatur għandhom 12 xahar biex jiġu konformi ma' regolamenti kif emendati. Transport Malta qalet li aktar informazzjoni tinkiseb permezz ta' email fuq info.tm@transport.gov.mt.